Ġie inawgurat xogħol ta' tisbieħ u manutenzjoni fil-Knisja tal-Fgura permezz ta' kollaborazzjoni li saret bejn l-Aġenzija Komunità Malta u d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Hawnhekk sar xogħol tant meħtieġ fuq il-faċċata u s-soqfa tal-Knisja li kellhom bżonn attenzjoni immedjata. Ix-xogħlijiet kienu jikkonsistu fiż-żebgħa tal-faċċata kollha tal-Knisja mill-ġdid, kif ukoll sar liquid membrane fuq is-soqfa. Dan ix-xogħol jikkumplementa xogħol ieħor li wkoll ġie konkluż fl-aħħar ġimgħat fejn b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-Fgura ġie irranġat il-konkos difettus li kien hemm fil-pedamenti tal-Knisja, kif ukoll ġiet misbuha il-Knisja minn ġewwa. Is-Sindku tal-Fgura Pier Dalli u l-Kappillan tal-Fgura Fader Raymond Kallejja laqgħu dan l-investiment. Huwa ta' sodisfazzjon għalina bħala Kunsill Lokali li ġejna involuti f'dan il-proġett. Proġett illi għal tul dal-ħar snin kien mitlub biex isir. Bil-għajnuna Talla irranġajnija, illum għandna l-Knisja vera pulita kemm minn barra kif ukoll minn ġewwa u adattata ħafna għaż-żminijiet tal-lum. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri tenna l-għajnuna u x-xogħlijiet fuq knejjes bħal dik tal-Fgura huwa importanti sabiex ikun assigurat li l-qalba tal-irħula u l-ibliet ikunu imħarsa u msebħa. Min-naħa tiegħu il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi Stefan Zrinzo Azzopardi qal il-Gvern huwa impenjat biex ikompli jaħdem sabiex ikun ikkonservat il-wirt arkitettoniku ta' pajjiżna.